Xogħol gvern hu li iġiegħel il-problemi jidhru faċli biex issolvihom. U hekk ġara fil-każ tal-Enemalta, illi minn korporazzjoni li kienet mażra għall-ekonomija Maltija spiċċat waħda identifikata għal diversi drabi bħala korporazzjoni li għandha futur fis-sod mill-aġenziji ta' klassifikazzjoni ta' kreditu internazzjonali bħal Standard & Poor's. Fil-fatt, Standard & Poor's identifikaw periklu wieħed għal futur stabbli tal-Enemalta, bidla fil-politika tal-enerġija. Aħna m'għandna l-ebda intenzjoni li nbidlu il-mod ta' kif naħdmu fil-qasam tal-enerġija. Ħriġna b'dan il-pjan, tal-pjan qed jirnexxi, aħna qed ngħidu dan il-pjan aħna nkomplu bih. Allura mhux qed jirreferu għalina. Qed jirreferu għal Simon Busuttil. Qed jgħidu fi kliem ieħor jekk ikun hemm ħadd ieħor li jilab ma' dal-mudell l-Enemalta terġa' tiġi f'periklu li tfalli u terġgħu tiġu f'sitwazzjoni ta' kumpanija li ma tkunx sostenibbli. Waqt intervista fuq One Radio, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-Aġenzija ma nkludiġ dan il-kumment bla doċċ, iżda kienet reazzjoni għall-aġir ta' Simon Busuttil fil-Parlament li bagħat messaġġ ħażin ħafna lill-investituri. Ma li simbolikament jaqbad kuntratt iqattaw fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż jekk jindam ma nikkonoxxihx. Meta għandu responsabilità tant kbira, l-investitur jgħidlek oj. Hawnhekk x'qed jiġri. U Standard & Poor's bħala biex ngħidu hekk in-nies illi jridu jiftħu għajnejn l-investituri li jiġu Malta qed jgħidu isma' dan għamel din il-biċċa xogħol. Muscat fakkar li bħala Prim Ministru għandu id-dover li jżomm il-kelma tal-Gvern fuq kuntratti preċedenti għaliex hemm fin-nofs ir-reputazzjoni tal-pajjiż. Pajjiż iżomm il-kelma u n-nies dan jafu bih. U n-nies li l-immirrabja li forsi laburisti jista' jkollhom għax jarawna naħdmu ma' persuni magħrufa bħala nazzjonalisti. Jew li jarawna nonoraw kontratti li forsi kellna riservi dwarhom. Dik ir-rabja wara li tgħaddilhom jindunaw li nkun qed nagħmlu għal-ġid tal-ħaddiema. Għaliex b'reputazzjoni tinċertezza jiġi inqas investiment, jonqsu l-postijiet tax-xogħol, jonqos il-ġid u jolew it-taxxi. Għalhekk stqar il-Prim Ministru minkejja li kien hemm ħafna kuntratti li għalih kienu pasta żgħata u xtaq iqatta, għażel illi jsegwihom għaliex ir-responsabbiltà titlob illi l-pajjiż jiġi l-ewwel u li r-reputazzjoni tal-pajjiż ma tilabx magħha. Ir-reputazzjoni tal-pajjiż ma tilabx magħha. Min għadu ma femx dan il-punt bażiku li femmuh ħanitkellem ċar, li femmuh Prim Ministri kemm laburisti kemm nazzjonalisti qabel. Mimma femx imma dan il-prinċipju bażiku ta' kif tigverna pajjiż mhuwiex lest biex jigvernah pajjiż.